din is-sena Papa Franġisku għażel tema posta żgħażagħ. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija saltna tas-smewiet. Imma xi ġifieri tkun fqir fl-ispirtu? Tfisser illi fil-mixja tal-ħajja iddur lejn Alla u tafda fih. Tfisser ukoll illi kull persuna li tiltaqa' magħha turija l-ħlewwa tagħha. Jalla nkunu aħna wkoll foqra fl-ispirtu għax ta' dawn hija saltna tas-smewiet.